Daqqa ta' pinna mill-Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali u oħra mid-Direttur tal-Fondazzjoni Rise se jissarfu fajnuna finanzjarja mill-Gvern sa massimu ta' 190,000 euro fis-sena għal 3 snin li ġejjin. Waqt iċ-ċerimonja ta' iffirmar tal-ftehim f'Rise fil-Belt Valletta kien spjegat kif fi 3 snin din id-dar għenet lil 30 priġunier jirriforma ruħu. Id-dar tesa' 10 persuni u tinkorpora fiha 3 kmamar tas-sodda, kċina, kamra tal-ikel u uffiċini. Id-direttur ta' Rise Charles Mifsud spjega kif kollox jitlaq mill-messaġġ ta' ġustizzja lejn is-soċjetà li mhux persuna tidħol u toħroġ mill-ħabs iżda li ssir ħidma magħha biex ma terġax tispiċċa f'ċella. Dawn il-finanzi se jmorru għal servizzi biex dawn in-nies kemm jista' jkun ma jerġgħux jirrepetu reati oħrajn u għalhekk ma jkollniex vittmi iżjed. U dak il-punt innaqsu problema li f'Malta mhijiex żgħira hija l-problema ta' reċettività. Rise hija l-ispalla l-priġunieri li jkun baqalhom madwar sena priġunerija x'jiskontaw u juru rieda li jirriformaw irwieħhom. Iżda bħalma saħa is-Sur Mifsud tingħata wkoll attenzjoni bla preċedent lil qraba tal-priġunieri u x-xogħol. Aħna nesiġu nagħmlu dak kollu possibbli, kull min joħroġ minn hawn joħroġ b'xogħol. Ovvjament dan jfisser allura anke l-aspett finanzjarju li dawn ma joħorġux minn ġol ħabs u jmorru fuq il-benefiċċji soċjali, iżda mhux tal-li hekk tal-li jmorru għax-xogħol u anzi jkunu huma li qed jikkontribwixxu lejn is-soċjetà. Il-Ministru Michael Falzon innota kif b'dan il-ftehim intbagħat messaġġ ċar ta' kemm il-Gvern huwa impenjat li jkompli jinvesti fil-qasam soċjali. Naħseb ukoll li qed inwasslu żewġ messaġġi. One li bħala soċjetà lesti nilqgħu lura fih danna il dawk kollha li jiffurmaw parti minn das-soċjetà u jekk nista' nagħmel appell lil dawk il-priġunieri se jagħmlu użu, se jgawdu minn din il-faċilità ta' riintegrazzjoni li jkunu mbagħad responsabbli għall fiduċja li qed tingħata lilhom.